L-eks kandidat nazzjonalista Georg Sapjano kellu testis ma mal-kumpanija parastatali Cordine Grain Terminal biex jirċievi total ta' kważi mit-telf sas-sena 2015 B'din l-estenzjoni Sapjano se jibqa bejn 15.000 u 18.000 f-servizzi legali kull sena. Il-kontrat ta' Sapjano ma' Cordin Grain Terminal imur lura ura l-Settembru tal-2008 u ġimġeddet fjannar tal-2012. Il-gvern palissa ma' jistaxi nħal min dan il-kontrat minħabba l-klausoli ta' penali fil-kontrat. Taħt amministrazzjoni nazjonalista l-ex kandidat nazjonalista Georg Sapjano diġarċiva mal-miljun euro minn diversi entitajiet tal-gvern fil-bicċa l kbira tal-kazi ina taw b'direktor der u mux b'tender. Georg Sapjano rċiva kwasi 9 miljun euro għal-konsulenzi għal-reforma ta' trasport publiku. Min dokumenti publikati fil-ħarġa tal-Orizzont jirriżulta li fjannar tal-2009 u april tal-istess sena, il-Ministeru tal-Finanzi ta' dakizmin kien diġawżal il-Ministeru ta' Ostingat biex ma jatix aktar xolijiet b'direct orders lil min minnħabba raġunijiet ta' trasparenza, kontabilita' u kompetittività. Minkejja dan l-istess Ministeru ħallas lil sapjano 130.000 euro min barra 9 miljon min ministeru għat trasport fa xar snin sa pjano rċiva u kol kwasi kwarta miljon euro min l ta saha fuq il-post ta 170.000 euro min fondazzjoni għal-ħarsin soċjali, 114.000 euro min l-korporazzjoni għal-servizzi tal-ilma u 42,144 euro min l aġenzija set -a. Georg Sapjano waqaf fil-kumpanija tiegħu Sapjano and associates fl-1998 qabel ma' din Fekwitas Ligil fl 2008 kontesta l-elezzjoni ġenerali mal-Partit Nazzjonalista.